Għalkemm bħalissa ninsabu ffukati aktar dwar l-isfidi ppreżentati mill-coronavirus, xejn mhu se jnessina minn dak li ħareġ mill-ftehim mawġa li l-Gvern għamel mal-Vitals u l-Electrogas kif ukoll għar-rapport maħruġ minn Manival. Għax għalkemm kulħadd hu konvint li l-ftehim huma marqa fil-korruzzjoni, l-unika raġuni għaliex ħadd ma tressa l-qorti dwarhom hu li tmexxija tal-Pulizija u l-Avukat Ġenerali baqgħu m'għamlux xogħolhom. Hekk kiteb f'opinjoni fuq il-Gazzetta The Sunday Times of Malta l-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija li fakkar kif minkejja l-evidenza kollha f'wiċċ kulħadd dawk ħatja għadhom qed jiġru mas-saqajn u l-pajjiż għadu qed jitlef il-miljuni. Dwar il-ftehim tal-Electrogas it-telf tagħna qed jirriżulta fi flus f'but ħaddieħor għax bħala pajjiż ma nistgħux ingawdu minn prezzijiet orħos tal-enerġija minkejja li l-prezzijiet internazzjonali taż-żejt u tal-gass jinsabu fl-anqas livell possibbli. Adrian Delija fakkar kif l-oppożizzjoni u l-korpi kostitwiti ilhom ġimgħat jappellaw lill-Gvern biex iraħħas il-kontijiet tad-dawlu l-ilma lir-residenti u n-negozji f'dan il-perjodu ta' sfidi. Madankollu l-Gvern qed jażel li jinjora dawn l-appelli għax fil-verità tilef l-awtonomija ta' dan is-settur. L-istess qed jiġri wara l-kuntratt ma' Vitals fejn il-qasam mediku spiċċa b'limitazzjonijiet qawwija fl-aktar żmien meta l-pajjiż għandu bżonn flessibilità fir-riżorsi tiegħu. Qed naraw każ ta' kif m'għandhomx isiru kuntratti speċjalment fejn ikun hemm akkwist ta' proprjetajiet pubbliċi. Minn fuq tenna l-kap tal-Partit Nazzjonalista l-Prim Ministru qalilna riċentament li m'għandux ħin jikkonċentra fuq dan, għalkemm fil-verità kulħadd jaf li ma jridx jikkonċentra dwar dan. Għax bela jaf li l-unika triq li għandu qudiemu dik li ilhom snin jgħidulu l-oppożizzjoni u l-imsieħba soċjali jiġifieri li jwaqqaf il-kuntratt u jieħu azzjonijiet legali kontra min wettaq l-akbar serqa nazzjonali mill-indipendenza law. Dwar ir-rapport ta' Manival, Adrian Delija fakkar kif is-sena li għaddiet meta kien żvelat ir-rapport il-Ministru tal-Finanzi Edward Cicluna kien qal li dan kien għadu draft u kellu xi żbalji. Iżda kif kien mistenni l-Kunsill tal-Ewropa prova dak ir-rapport u bekk pajjiżna spiċċa fuq l-adba li jkun f'lista sewda permanenti minħabba lista twila ta' nuqqasijiet mill-Gvern. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista qal li fil-laqat li kellu fl-aħħar ġimgħat ma' setturi differenti tas-soċjetà innota kif dawn qed iħossuhom minsija mill-Gvern għax lanqas biss qed jirċievu rispons minn għandu. U għalhekk li l-poplu għadu qed jistenna li ssir ġustizzja daqskemm għadu qed jistenna tweġibiet li l-Gvern ma jridx jagħti. U għalhekk temm jikteb Adrian Delija li l-Partit Nazzjonalista se jibqa' jservi ta' spalla mal-Gvern f'din il-ġlieda fl-interess nazzjonali biex issir ħidma komuni fl-interess tal-poplu tagħna.